Is-salib storiku ta' Santa Venera reġa' ngħata l-ħajja permezz ta' xogħlijiet estensivi ta' restawr imwettqa mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi. Il-proġett ta' konservazzjoni kien inawgurat mill-Ministru għall-Gvern Lokali u x-Xogħlijiet Pubbliċi Alison Zera Paċivelli flimkien mas-Sindku ta' Santa Venera Gianluca Falzon. Il-Ministru qalet li dan ir-restawr juri l-impenn biex jiġu preservati elementi importanti tal-wirt storiku u kulturali tal-komunitajiet. Ix-xogħol ta' restawr fuq dan is-salib f'Santa Venera seta' jsir permezz tal-ħila u d-dedikazzjoni tal-ħaddiema tad-Dipartiment għax-Xogħlijiet Pubbliċi li b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' Santa Venera setgħu jagħmlu dan ix-xogħol sabiex dan il-wirt patrimonju storiku u kulturali jista' jitgawda wkoll mill-ġenerazzjonijiet futuri. Min-naħa tiegħu is-Sindku Gianluca Falzon qal li r-restawr kompla jsebbaħ iż-żona. Din iż-żona kompli tissebaħ bis-saħħa ta' tan-restawr u għalhekk il-Kunsill Lokali jkompli bis-saħħa ta' dawn l-investimenti jkompli jonfoq sabiex ikun iktar viċini ir-residenti. Is-salib kien oriġinarjament jinsab fil-pjazza l-antika ta' din il-lokalità u aktar tard tqiegħed fil-post fejn jinsab illum. Matul is-snin kien jeħtieġ intervent ta' restawr minħabba d-deterjorament ikkawżat mill-elementi naturali.